Mission accomplished dal-Gvern immexxi mill-Partit Laburista kien dan il-kliem li l-keliem tal-Oppożizzjoni għall-ippjanar u s-simplifikazzjoni tal-proċessi amministrattivi Ryan Kallus iddeskriva l-aħħar żviluppi dwar il-każ tal-Australia Hall. Fil-fatt, f'The Sunday Times of Malta tal-ħadd li għadda kien żvelat kif il-Partit Laburista bieħ din il-binja storika u l-art ta' madwara li tammonta l-aktar minn 10,000 metru kwadru lil kumpanija privata biex bekk tħallsu ftit miljun li jmorru lura għal snin twal. Is-saga tal-Australia Hall bdiet meta tniżżel grad ta' din il-binja storika u komplit meta twaqqgħu kawżi fil-qorti minħabba ksur tal-kuntratt minħabba nuqqas ta' pagamenti ta' eluf ta' arretrati u għaliex tħalliet fi stat ta' abbandun totali. Bit-twaqqih ta' żewġ kawżi kontrih fil-qorti l-Partit Laburista illibera wkoll art ta' 4,260 metru kwadru tal-Junior Ratings Club. Dan il-każ t-tieni skandlu marbut mal-Gvern Laburista 50 jiem wara dak tal-Cafe Premier li studenti tiegħu nataw bailout ta' madwar 4.2 miljun euro fuq taxxi, kontijiet u pagamenti li baqgħu mhux imħallsa. Ryan Kallus kompla li dan il-beħ dejjem kien fil-pjan tal-Prim Ministru Joseph Muscat bil-partit tiegħu li ħart pubblikaw bieħa għall-iskop tal-istess partit. L-intenzjoni tal-Partit Laburista kienet sa mill-bidunet minn mindu poġġajnieh fuq din il-proprjetà. Proprjetà li hija pubblika li ssir tiegħu. Però issa ħareġ ukoll biċ-ċar illi l-intenzjoni mhux biss kienet li ssir tiegħu, però li jagħmel kapital minnha. Ryan Kallus fisser li l-azzjoni tal-Gvern tagħmlu moralment korrott fejn wara nuqqas ta' serjetà politika. U dan kollu fil-waqt li ħadd ieħor ma natax sit alternattiv bħalma qala l-Partit Laburista meta ċeda art fil-Marsa Shipbuilding. Minnaħa l-oħra, s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Syed tkellem dwar kif il-Partit Laburista ma rridx li fil-Parlament tiġi diskussa wkoll l-għajnuna tal-Gvern bil-partiti qal li l-Gvern f'dan il-każ aġixxa b'doppja faċċa u ipokrezija. Il-Ministru Bonnici għannom tal-Gvern, il-Ministru tal-Ġustizzja, għalilna li ma jemminx, il-Gvern ma jemminx li wasal il-moment li l-Istat jgħin finanzjarjament lill partiti. Propju fl-istess ġranet u għan toħroġ l-ipokrezija, għan toħroġ id-doppja faċċja, il-Partit Laburista kien qed jagħmel kuntratt ma' kumpaniji privati fuq l-Australia Hall u l-art ta' madwara, art li kienet pubblika, art li fuqha il-Gvern Laburista waqqa kawża li kien hemm kontra l-Partit Laburista biex permezz ta' din l-art iħallas dejn li kellu fuq iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Chris Syed fakkar li dan mhux l-uniku każ ta' Gvern Laburista li fanga bi proprjetà pubblika fosthom bl-akkwisti ta' 20 gażin tal-Partit Laburista li ttieħdu mill-familji u proprjetajiet rekwiżizzjonati oħra li minflok ingħataw lill familji fil-bżonn qed jinżammu mill-Partit Laburista.